Ok, ġena l-ura, għal dawk li ma kienux maħna, jew ma jofux jasa ġara ġra ċaġa, li ma tiġra għata unek xarabank, li kanna intervista ma' Tony u Mr. Cool, u fimminu semmejtlu li jaff kapaċi jerfa karozza bin nisġo fija, u għallis ma' għallek għandek il-karozza tijak għaw barra, ejja, u nerfa għu essa bin nisġo fija, naħriġna l-udjenza kollem, barra ħanu ħorġu u samaxom biex naraħu jamela essa. Ok, mela, grazzi, mela, ejja daqxajna unek, Tony, ejja daqxajna unek, mela, laħan għamlu għasibna li namlu għasew, u ġibna li l-Edwin mil-Malta Records li u t-timtiju għenuna ħafna biex namlu għadin, mela, li san għamlu u, san t-prova t-ikser rekord nazjonali, inta għatmandik xlebda rekord laf Malta laqas fil-dinja, u l-lum jistaj kulli t-ikser l-ewel jgħat f-Malta, mela, Edwin, xinu ma r-regoli? Mela, il-regoli ta' dan il-rekord, ovvjament aħna jizinna il-karozza. Il-karozza, korozza tijaj, għax fuq il-karozza tijaj għonna. Ta' markeħ, jizinna u koll il-persuni li ser jitilaw fil-karozza li l-ammont taħħom issa ammont għal 1265 kg. Iġifiri jinti ser jitkun qed terfa dan il-pis kollu, ovvjament ħadd tittaqta iż-żewġ roti tal-karozza u iktar kemm iddum iż-żomm fuq idejk dan il-pis, inti ħajdumlek il-ħin ta' kemm iddum. Iż-żomm dan ir-rekord. Mela li rridu nagħmlu issa, aħna użilna l-karozza, użilna n-nies, kollox il-karozza tiżen aktar minn tunnellata, tunnellata u xi 200 kilo hekk fuqhom. Mela, ħandaħlu n-nies ġol karozza. Mela, idħlu fuq wara hawnhekk. Okej, mela s'issa daħlu tlieta min-nies u x'hekk. 1, 2, 3, idħol fi driver seat, Andrew. Mela, li se jiġru sa niftu dil-bibu xek. U jiena biex nkun sport sa nidħol fil-bagol. Mela, ħanħalli fidejn Edwin, jien se nidħol ġol karozza fil-bagol. Fidejk Edwin. Il-rekord kisru? Il-rekord miksur, ser ikun dak li il-ħabib tagħna rnexxielu jerfa' din il-karozza bin-nies ġo fiha li kienet tiżen propju 1265 kg għal minuta sħiħa fuq sfaltu. Prosit Tony!